Wara 4 snin fit-tmexxija l-Gvern ta' Joseph Muscat se jmur quddiem il-poplu biex ikun iġġudikat tad-deċiżjonijiet li ttieħdu u li ssarfu f'riżultati biex il-Maltin u l-Awċin qed jimxu l quddiem u jgħixu ħajja aħjar. F'diskors fl-imqabba l-Prim Ministru indirizza b'mod partikolari l dawk li għadhom indeċiżi jew jistmerru l-partiġjaniżmu politiku żejjed li daqs il-mewġa nies qudiemu huma wkoll aħwa Maltin kburin bis-suċċessi li kiseb pajjiżna tul is-snin. Li tafu li s-suċċess ekonomiku li qed tħossu fi bwietkom, li qed iħossu l-familji tagħkom ġej mid-deċiżjonijiet li kellna l-kuraġġ li nieħdu flimkien. Deċiżjonijiet li ħaddieħor kellu l-okkażjoni li jieħu għal snin sħaħ iżda ma kienx kapaċi jieħu jew ma rridx jieħu. Fi klima ekonomika pożittiva l-Prim Ministru fakkar kif il-familjiet iħossu li permezz tal-bżolija tagħhom daħlu f'middle class ġdida li tissarraf fi kwalità ta' ħajja aħjar għalihom u għal uliedhom. Aħna bdejna nibnu flimkien din il-middle class ġdida u se niddefenduha. Se niddefenduha u se nkabruha. Se niddefendu lilkom u lil uliedkom. Il-Prim Ministru rrikonoxxa li għall-indeċiżu dawk li ma jħossuhomx parti min naħa politika jew oħra jistennew li min ikun fit-tmun tal-pajjiż jerfa' responsabilità. Matul dal-4 snin dawn in-nies qablu magħna fuq kif kabbarna l-ekonomija, kif loqna x-xogħol bla preċedent, kif qassamna l-ġid, kif daħħalna libertajiet ċivili bla preċedent. Ma qablux miegħi fuq kif imxejt fuq l-ixxu tal-Panama. Fuq hekk kont ħadd deċiżjoni li kelli bżonn lil persuni involuti għaliex il-pajjiż kellu bżonnhom biex inlestu proġetti kruċjali. Ħafna anke minnkom ma qablux miegħi u ħallast il-prezz politiku. Ta' dan nerfa' r-responsabbiltà. Għedtilkom li tgħallimna mill-iżbalji. Qal li dan se indirizzah permezz ta' bidliet kostituzzjonali u fakkar li l-alternattiva tal-koalizzjoni ta' konfużjoni hi ta' periklu għal pajjiżna li ġib magħha riski u inċertezza kbira li tista' tkisser dak kollu li nkiseb flimkien bil-bżulija tagħna lkoll. Din il-possibilità mhix ċajta. Ġimagħtejn oħra irridu niddeċiedu bejn li jkollna Prim Ministru dajjef ostaġġ ta' koalizzjoni b'siġġu wieħed maġġoranza fejn kuljum ikollu jinnegozja biex ma jaqax il-gvern u fuq in-naħa l-oħra gvern sod bit-tmexxija ċara, proposti realistiċi li jiggarantixxi l-istabilità, jiggarantixxi l-ġid, jiggarantixxi x-xogħol għal Maltin u l-Awċin kollha. Il-Prim Ministru wissa kif ħaddieħor lest li jikser kelmtu anke jekk il-Maltin jixraqilhom mod ieħor u wasal biex ħadem kontra pajjiżna. Al kuntrarju dan il-moviment dejjem hu maqud flimkien favur Malta għaliex li għadna hija l-imħabba lejn pajjiżna. Iżda dejjem kont gburi pajjiżi. Qatt m'għaddieli minn moħħi li naħdem kontra pajjiżi għax ma naqbilx mal-gvern. Qatt ma ħassejt li għandi nistmer lil pajjiżi kif Simon Busuttil ilu jagħmel għaliex sempliċement irid il-poter. Għalhekk l-appell tiegħi huwa għalikom kollha li tħobbu lil pajjiżna. Ejja nagħtu sinjal ieħor lis-saħħa ta' Malta hija ferm akbar milli jaħsbu ħafna. Li aħna mhux se nippermettu lil ħadd jolok idejh billi jaħdem mal-barranin biex jagħmlilna ħsara. Li Malta hija tagħna lkoll. Li Malta tiġi l-ewwel u qabel kollox. Din hija
hija sejħa patriottika ta' mħabba l-pajjiżna għaliex min ma jħobbx lil pajjiżna ma jistax imexxi lil pajjiżna. Fid-dawl li l-poplu diġà daq is-suċċess tal-miżuri mwettqa minn dan il-gvern, Joseph Muscat saħaq li l-pjan ta' dan il-moviment għal-leġislatura li jmiss huwa superjuri għal dak li biddel il-pajjiż f'dawn l-ewwel 4 snin. Il-prinċipji tagħna huma ċari: mobilità soċjali, ġustizzja soċjali, ugwaljanza, għaqda. Il-proposti ċari, realistiċi u kostit tagħna huma mnebħin minnhom. Huma proposti li kulħadd jaf li se nwettqu. Jekk ħadd ieħor jikkopja l-proposti tagħna, xorta n-nies lilna jemmnu li wettquhom. Għax għandna il-kredibilità. Tafu li żammejt kenti. M'hemmx għalfejn ngħidilkom dan, għaliex id-differenza pożittiva għextuha u qed tgħixuha, għaliex tħallsu inqas taxxi, għaliex għandkom kontijiet orħos, għandkom iċ-child care b'xejn, olew il-pensjonijiet, olew l-istipendji, ħattu l-għajnuna tal-first time buyers, hemm libertajiet ċivili, hemm marja aktar nadifa. Għal daqstant l-appell tal-Prim Ministru kien wieħed ċar biex ma nieqfux nofs triq. Fit-3 ta' Ġunju li ġej għandi bżonn l-għajnuna tagħkom. Nitlobkom biex dawk kollha konvinti tiġbru l-vot u tmorru tivvotaw kmieni kemm jista' jkun. Iżda mhux biss għandi bżonkom biex tikkonvinċu aktar nies joħorġu jivvotaw. Ifmuha, ħbib tiegħi, mhux biżżejjed li ma tmurx tivvota. Jekk ma tmurx tivvota, tkun qed tgħin lil Simon Busuttil u l-Marlin Farrugia. Jekk ma tmurx tivvota, jekk tivvota lil xi partit ieħor, Simon Busuttil jsir Prim Ministru. Jekk tivvota lil kwalunkwe partit li mhux il-Partit Laburista, Simon Busuttil jsir Prim Ministru. Tkun qed tgħin lill-aktar koppja instabbli fil-politika Maltija jsiru responsabbli ta' xogħolkom u ħajjitkom. U jekk iddisappuntakom xi kandidat minn tagħna, m'għandkomx għalfejn tibqgħu id-darja u tibdlu l-partit. Jekk daħaq bikom xi kandidat, għażlu kandidat ieħor minn dan il-moviment bib tiegħi. Għaliex għall-ġenituri tagħna se jkun l-aqwa żmien. Għaż-żgħażagħ tagħna se jkun l-aqwa żmien. Għal-middle class ġdida se jkun l-aqwa żmien. Għall-lawċin se jkun l-aqwa żmien. Għal-min irid jibni familja ġdida se jkun l-aqwa żmien. Għal-min irid qabża liberali l-qoddim se jkun l-aqwa żmien. Għal-min jħobb lil pajjiżna se jkun l-aqwa żmien. Għaliex l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej.